Id-deal ta' San Vincenzo de Paul illi ngħata b'direct order imur kontra il-liġi. Ta' kull sodda il-gvern iħallas brata ta' 118 euro, illi hija d-doppju ta' kemm iħallas fil-homes privati. Dan il-kuntratt ġie jiswa 274 miljun euro u lanqas biss tala quddiem il-kabinet. Dan huwa biss uħud mid-diversi nuqqasijiet illi sab l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali illi f'rapport dettaljat jikkundanna lill-Gvern għal mod kif sar dan id-deal ta' San Vincenz. Id-direct order ingħata sabiex jinbnew 4 blokok tinbena kċina u jiġi provdut illi kelli l-500 sodda bl-NAO issib irregolaritajiet u nuqqasijiet skandalużi. Ir-rapport jikkonferma li d-deal ingħata mid-Dipartiment tal-Kuntratti bl-approvazzjoni tal-Ministeru tal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali immexxi minn Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari tal-Anzjani Anthony Agius De Celis. Għalkemm issa il-Ministru Michael Falzon qed ifarfar fuq Michael Farrugia fil-waqt illi għażel ma jkommettix ruħu li l-kuntratt jitwaqqaf immedjatament. Ħajt waqqaf il-kuntratt? Mhix deċiżjoni tiegħi. Ġifier ma nistax mingħajr ma qatt ngħid xi għal ħadd. Mhix deċiżjoni tiegħi, is-settur m'għadux taħt id-dekasteru tiegħi. Jidher li s'issa il-Ministru tas-Solidarjetà Soċjali għadu lanqas bisra ir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Dan meta d-deal sar propju meta l-anzjani bħala responsabilità politika kienu jaqgħu taħtu u taħt Anthony Agius De Celis. Ir-rapport huwa dak li hu, ir-rapport. Nerġa' ngħid ma kellix il-lussu li jkun għandi qabel u nanalizzah qabel ma biss tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra, il-Gvern jieħu l-passi li jdirlu xieraq. Ir-rapport tal-NAO fuq id-deal ta' San Vincenzo de Paul huwa kundanna ċara lejn il-Gvern kif iqumu diversi dubji dwar il-fatt li ma ħarġet ebda sejħa għal dan il-proġett. L-awditur saħansitra jgħid illi possibilment il-proċess kollu marbut ma' dan il-kuntratt jaf kien invalidu.